Misraħ Mikiel Anton Vassalli, biswit l-iskola primarja taż-Żejtun, imbidel fi spazju miftuħ fejn it-tfal ikunu jistgħu jimirħu jgawdu minn ambjent iddiżinjata għalihom. Dan il-proġett sar b'investiment ta' 120 elf ewro mill-Kunsill lokali taż-Żejtun, kollaborazzjoni minn SportMalta li ħarġet is-somma ta' 25 elf ewro. Is-Sindku taż-Żejtun, Doris Abela, qalet li permezz ta' din l-inizjattiva dan l-ispazju li kien fissat mitluq issa sar ġnien li huwa aċċessibbli għal kulħadd. Tant illi nieħu gost nisma' ġenituri ġejjin l-iskola bit-tfal jgħidu wara s-sanna fejn noqogħdu nilagħbu ftit wara l-iskola. Dik hija xi ħaġa li tistimulana biex inkomplu naħdmu u nħarsu l-quddim għal investimenti bħal dan. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan il-ġnien is-segretarju parlamentari għall-isport Clifton Grima saħaq kif il-gvern qed ikompli jaħdem għall-aktar spazji ta' dan it-tip biex jitgawdew minn kulħadd. Dan il-każ qegħdin naraw kollaborazzjoni proprju mal-Kunsill Lokali taż-Żejtun fejn hawnhekk spazju li kien mitluq tajnieh il-ħajja permezz ta' investiment li qegħdin naraw li ħajkun jista' jitgawda mit-tfal. U allura l-fatt li jista' jitgawda mill-istess tfal ħajkun qed jara familji minn din il-lokalità li jiltaqgħu hawnhekk fi spazju sabiħ, san u anke sigur. Il-ċermen ta' Sport Malta Luċjano Buzutti li saħaq li f'dan il-ġnien hemm it-tagħmir tal-nobb ġdid kif ukoll bandla għal persuni b'diżabilità mogħtija minn reġjun Xlokk. Intant waqt l-attività l-erba' filgħodu tfal mill-iskola primarja taż-Żejtun raw poeżija dwar is-siġar kif ukoll ħawlu siġra għall-okkażjoni.